Boris Johnson li tant smajna fuq tul il-kampanja Brexit żar pajjiżna l-ewwel darba sabiex jiddiskuti diversi temi mal-Ministru George Vella u d-Deputat Prim Ministru Louis Grech. Waqt laqa mal-Ministru George Vella, Johnson saħaq li se jaħdem biex jissaħħu relazzjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ pajjiżi, kif ukoll ir-relazzjonijiet tajba mal-kumplament tal-pajjiżi Ewropej tal-Commonwealth sabiex ma jaħsdux l-opportunitajiet taċ-ċittadini barranin. Dan fid-dawl li Malta u r-Renju Unit jaqsmu ħafna mill-istess valuri li m'għandhom qatt jintilfu jew ikunu sottovalutati. Il-Ministru Vella qal li r-relazzjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ pajjiżi dejjem kienu indirizzati b'mod diplomatiku f'dawk li huma kwistjonijiet politiċi u kulturali fost oħrajn. U issa fid-dawl ta' Brexit huwa importanti iktar minn qatt qabel li dan ma jinbidilx. Intant, waqt laqa mad-Deputat Prim Ministru Louis Grech dan tal-aħħar ta' importanza lil kwistjonijiet ta' sigurtà bitħejja l-Presidenza Maltija. Grech qal ukoll li se jiddiskuti l-kriżi tal-immigrazzjoni u l-ekonomija biex jassiguraw is-sostenibilità f'dan il-proġett Ewropew tant importanti.